Irridu nsalvaw il-postijiet tax-xogħol. Flimkien ser nexxinna ngħaddu mill-ikbar maltemp li pajjiżna qatt tiffaċċja. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt li kien qed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet li ffuka speċifikament fuq l-isfidi kbar li qed jaffaċċjaw l-Awċin. Ejja verament nifmu illi flimkien nistgħu ikonna l-kuraġġ, l-abilità, ir-reżistenza, r-reżiljenza, l-persważjoni illi nkunu flimkien, li ngħinu lil xulxin, katina, il-gvern jagħmel il-parti tiegħu, minn flusna, l-oppożizzjoni il-parti tagħha. Dawk illi jħadmu n-negozji, il-parti tagħhom, il-ħaddiema, ħalli flimkien ngħaddu mill-kbar maltemp li qatt rajna u li għadu ġej fuqna. U rridu nagħmluh flimkien. Għax flimkien kapaċi naslu. Adrian Delija saħaq li jekk irridu li nsalvaw l-ekonomija f'Għawdex hemm bżonn li naġixxu immedjatament. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li jkun hemm Special Aid Package għan-negozji Awċin fosthom lukandi u ristoranti sabiex ma jkunx hemm telf ta' impjiegi. Nappellaw il-gvern illi jkun hemm Special Aid Package partikolarment għal Għawdex għan-negozji Awċin ħalli ma jintilfux postijiet tax-xogħol ġewwa Għawdex. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Awċin qed isofru l-konsegwenzi tad-deċiżjoni tal-Gvern li għadda l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex lil privat. Kieku dan ma sarx kieku llum f'Għawdex kien ikollna l fuq minn 400 sodda ippreparati għal din il-marda. Huwa fatt magħruf li l-ekonomija ta' Għawdex tiddependi ħafna fuq is-settur turistiku. Għalhekk għandna sitwazzjoni fejn qed jintilfu l-impjiegi u jintlaqtu mijiet ta' familji. Id-Deputat Nazzjonalista Chris Said qal li l-Gvern b'urġenza għandu jieħu l-passi kollha meħtieġa filwaqt li jkun hemm tim ta' esperti li jgħinu lis-settur tan-negozju. Hemm bżonn azzjoni urġenti u immedjata biex ma jkomplux jitwaqfu n-nies mix-xogħol. In-nies li l-għajxin tagħhom jiddependi minn dak ix-xogħol illi qegħdin jagħmlu. Min-naħa tiegħu id-Deputat Kevin Kutajja qal li l-miżuri li ttieħdu fuq il-Gozo Channel setgħu ttieħdu minn ħafna qabel. Dan fil-waqt li l-Gvern u l-Oppożizzjoni għandhom jaħdmu id fit. M'għandniex naqtaw qalbna quddiem dis-sitwazzjoni li l-Gvern ngħidulu ejja naħdmu fi id fit. Irridu nagħtu l-kollaborazzjoni kollha min-naħa tagħna bħala oppożizzjoni, rridu nagħtu d-disponibilità tagħna qegħdin nagħtuha. Marija Franca Lanza, għal Net News.